Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ħanara taqtaw ġdin. Liema strument mużikali għandu 88 nota differenti. Dawn in-noti huma bojot u suwed, bħaż żebra. Issa, għatajtu? Il-pjanu. Il-pjanu għandu 88 nota differenti. Xi nota baxxa bħal din u xi nota għolja bħal din. Tridux nisimgħu ftit ħsejjes ta' strumenti tal-mużika differenti u ngħiduhom flimkien? Baba għandha arpa. Semmaħilna l-arpa baba. Dan hu l-ħoss tal-arpa. Kemm hu sabiħ? L-arpa. U issa jmiss lil Nunu. Nunu għandu violin. Ħanara x'ħoss jagħmel il-violin. Kemm hu sabiħ dal-ħoss tal-violin? Il-violin. Jeżistu tipi differenti ta' pjanijiet. Uħud tassew kbar bħal dan il-pjanu enormi. Uħud tradizzjonali u oħrajn moderni li jaħdmu bl-elettriku u li jistgħu jiġu programmati biex jagħmlu ħsejjes differenti. Però f'kull pjanu insibu n-noti bojot u anke suwed. In-noti bojot ikunu qishom bħal soldati, dritti u mimdudin. Filwaqt li n-noti suwed ikunu kemm xejn iżgħar u jkunu qegħdin jistrieħu fuq in-noti l-bojot. Araw. Tiftakru semmejna li l-pjanu huwa strument tal-perkussjoni? Dan għaliex, trid tafas il-noti b'subajk biex iddoqqu. Però kontu tafu li apparti li huwa strument tal-perkussjoni huwa wkoll strument tal-kordi, għax ġol pjanu insibu ħafna u ħafna kordi. Araw, interessanti hux? Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum